Darren DeBon u magħruf bħala t-topo mistennijiet f'aktar dawl fulkas tal-attentat ta' ħowda fuq il-bank HSBC. Dan wara li huwa ammetta l-involviment tiegħu u weħel 10 snin u 6 xhur ħabs b'rabta mal-każ. Meqjus spedina f'xibka ta' kriminalità, it-topo kien intlaqat fi sparaturi bejn il-ħallelin u l-pulizija fuq il-każ tal-attentat ta' serqa fuq il-bank tal-HSBC f'ħall-qormi. Fil-fatz kont xhieda ta' Melvin Toma, il-middleman fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Toma kien kera appartament lil DeBono għal 300 euro fix-xar. Saħaq li dakinhar tal-kunċert tal-ILOVE MTV, meta seħħ l-attentat ta' ħowdab, kienet jikol mal-familja meta rċieva telefonata minn Darren DeBono. Mort l-appartament kif tidħol fuq ix-xellu kemm kamra tas-sodda. Sibt lil Darren DeBono fuq is-sodda bil-qalzitta taħtu bid-dem ħireġ minn siegħu. Qalulu l-pulizija kienu sparawlu. Toma xed quddiem il-Maġistrat Monica Vella fil-kompilazzjoni tal-każ. Toma xed li Vince Muscat il-koħħu kien talab lil Toma biex jgħinhom ħalli DeBono jiddewwa. Issa it-topo mistenni jixed fi proċess ta' kompilazzjoni li serġa' jinfetaħ fuq il-każ tal-attentat ta' ħowda fuq l-HSBC f'Ġunju tal-2010. B'rabta mal-każ hemm akkużati Vince Muscat il-koħħu u Fabio Psajla. Huma kellhom jibdew għaddejn ġuri il-ħamis iżda l-imħallef Giovanni Grixti ippospona l-ġuri sinedije wara l-ammissjoni tat-topo.